Xi kultant l-Evanġelisti jġibu kelma ta' Ġesu bl-Aramajk, jiġifieri tkun kelma li Ġesu kien qal fenna fien. Tfajla qiegħed ngħidlek talita kum. Fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd sejrin nisimgħu lil Ġesu jgħajjat effata, infetaħ. Insellmilkom u nistedinkom għal 199 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu jfejjaq persuna li kienet truxa u mbikma. U Ġesu juri ma' din il-persuna delikatezza immensa x'joħroġha mill-folla. U bot mill-folla kważi kważi b'sinjali tal-idejn biex il-persuna tifhem dak li kien ser jagħmel, Ġesu jmiss widnejn din il-persuna u jmiss l-sien bir-rieq tiegħu. U mill-qiegħ ta' qalbu toħroġ dik il-kelma bl-Aramajk, il-kelma propja li qal Ġesu, infetaħ, effata. U hekku il-fejqan jasal u din il-persuna setet mhux biss tisma' u titkellem imma saħansitra tfaħħar lil Alla. Interessanti li fis-sagrament tal-Magħmudija hemm dak li aħna nsejħulu ir-rit tal-effata. Meta l-Ministru tal-Magħmudija imiss widnejn u fomm it-tarbija jew l-adult u jinqeda bl-istess kelma ta' Ġesu, effata, infetaħ. Ir-realtà li l-mulej Ġesu jiftħinna widnejna biex nisimgħu il-kelma divina, il-kelma tiegħu. Qadsinna il-sinna u fomna biex aħna li ngħixu bħala dixxipli tiegħu inkunu xhieda bil-kelma u nxandru b'fomna leġubijiet kbar li Alla jagħmel fil-ħajja tagħna. Jista' jkun illi t-toqol tal-ħajja u id-diffikultajiet tal-ħajja itarxuna u jbikmuna. U forsi għalhekk illi anki llum għandna bżonn il-mulej Ġesu illi fiskiet u bot mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum jerġa' jmiss lil widnejna biex verament fostant ħsejjes nisimgħu il-kelma tiegħu. Dik il-kelma kapaċi mhux biss tiftħinna widnejna imma tfejjaqhom biex nisimgħu dak li hu jrid minna. Forsi huwa l-mument li l-mulej jerġa' jbierek lill-ilsien tagħna biex imsoffi minn tant toqol verament inxandru leġubijiet illi hu jagħmel magħna. Effata, infetħu. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.